li natajna ħafna għax l-enerġija hija parti sostanzjali mill-ispiża tal-lukandi u tal-ristoranti. Ġifieri kieku din mhix qiegħda hemmhekk aħna se jkollna insibu parti minn dak it-350 miljun biex nagħmlu tajjeb għal żidiet. Fil-fatt dina żammet ukoll il-kola l-increase tal-cost of living l-isfel u dina kienet importanti wkoll għalina. Nixtieq nitkellem fuq l-skill card. Dina hija area illi aħna qed irridu nitkellmu mal-gvern u hemm ħafna concerns minn l-industrija tagħna fuq l-implementazzjoni tagħha. Hija xi ħaġa li rridu nitkellmu mal-Ministru tat-Turiżmu qabel ma tiġi implementata. Fuq il-kwistjoni tad-diġitalizzazzjoni hija xi ħaġa tajba u aħna naqblu magħha. Iktar ma jkun hemm spazju miftuħ u iktar ma jkun hemm spazju aħdar, iktar ikun hemm post tajjeb mhux għat-turisti biss imma għall-Maltin ukoll.